Toġbok? Sabiħa? Għalla Eugenio, l-papa ta' Pippo. Għax għandu kollezzjoni vera sabiħa ta' ħġiġ artistiku u għat ta' fint intalalu xaħġa tal-ħġiġ Maltija. Kemm għandu żmien il-papa ta' Pippo? Ikbar mill-papa tiegħi, imma għadu tajjeb ta' imma Pippo jgħid li t-tip jaġġibhom ftit ta' fint dak it-tip ikollu rieħ u jibda jħoss li għandu bronkite. Imma dik kun skuża tajba xi kienu l ma jara l-Pippo. Għaliex Pippo jsifer spiss. Jaqaw, iħobbi berbaq. U le għal-biznis biss sefer daqs kemmu bila għal-Pippo u jaf isajjar. Meta jkun Malta, dejjem u jkun rrit isajjar riflettija għax jiddejaq jikol barra. Jipreferi ikelek kazalinga ngħidlu jien daqs kemmu fit u dejjem jgħid li kif kienet isajjar il-mama tiegħu ħadd. Maltija u kienet? Kienet intaqat ma' Eugenio l-papa ta' Pippo wara l-gwerra. Kif ma qattmat li xejn mart fuq Pippo? U ta' fin trid. Ma kontx naf x'naqbad nagħmel. Messa taf. U l-Pippo tafu sew. Franco fenek Taljana ċertani li qatt ma kien miżżewweġ. U ma abżan jkoll li jgħir ħafna u veru ta' għax meta nkunu barra x'imkienu jħares li xi ħadd jidhom jisaqsi mid-domanda jisaqsini u jċeppilli spiss. Mura konta telefon mela. Veru, ħafna drabi jċempilli ju biex jgħidli fejn sa nkun, biex nċempillu jien biex ma qodx idejqa l-familja ta' Bżonn ta' fint. Bil-għaqal Pippo, veru bil-għaqal. U x'tistenna, għandu żewġ fabriki u 300 ħaddiema. Allura, kif qed ħossok imma inti għaj? Eċitata u daqsxejn imdejqa u ta' fint. Sanħalli l-papa u l-familja. Muħallik mid-dwejja, issa. Le, ta' fin trid u hekk sa nitlaq. U taġġibiex, issa la tasal Milano, kollox tinsa, qed ngħidlek jiena. Nipprova. Ħanejdlek, l-ewwel se jħodni Venezja. 4 tiem hemmhekk kan taħbib tiegħu għandhom villa. U mbagħad wara se jħodni Udine, 5 tiem hemmhekk għand il-kuġini tiegħu. Wara ġimma Bolzano għad-Tizzija u fl-aħħar sal-morru Innsbruck l-Awstrija għand xi partners tiegħu. Fuq xi gondola le? U le, Pippo għal-biznis biss tajjeb. Ġentili kemm tridu imma mhuwiex romantiku. Mhux romantiku? Taljan mhux romantiku? Qatt ma smajta tiegħu ejja mar. Ira għaliex l-ajruplan ma jistennix, Signorina Zambu. Imma Milan qed jistenna fuq ix-xwieq, Għajdli. Ejja Maltes nistgħu mmorru. Ivi fimxi, hu Milan, oqgħod attent għax ġejja ċkejkna tiegħi wara ma jiġri li xi ħaġa. Issa. Imxi. Issa tlaqna. Tlaqna. Ġon. It-tfal mhux hawn? Le, attualment kienu, imma ħarġu, u jien warajhom, taf. Warajhom xiex? Nisbarazza warajhom. Iwa laqqas mak ma. U għed minna, għaxxu Marija fejn? Marija ċerper Peter u telqet tiġi l-barra, U Viktoria? Viktoria marret għand Sharon, għadu jistudjaw fl-imkien, u Tony jgħad fuq jistudja u kol. Ara ħallimu nbiddel fuq, issa nara jien il-bicċa xogħol. Tony! Fil-kamra ta' ħuti, jgħatfa.
Selift ktieb il-Viktoria, u ma stax insibu, kien tan nannu. Allura qellibtilhom kullu kien jisib biċċattir. Le, mhux jiena qalibtilhom il-kamra, huma ħallew hekk. Organizzat li bniet tiegħi. Aħjar ma titħolx f'tiegħi mela. Xi ħadd ħaseb għalik illum? Jien, Mela Marija ma preparat xejn. mux ġaħatlek illi Marija ċemplilla Peter u telqet tiġri l-barra. Għandu bżonn mela li xnaqsuk xi nies u jrid iżomma bħala kurjer dal-jumejn. Misla jekk Marija qiegħda Peter min ħajsajjar. Jien allura, jiena ma nafx insajjar, sandwiches niklu l-lejla. U soppa tal-pakket, dik naf nagħmilha taf. Ejfa, dika tuħu kazzola, tibli qabel ilma. Mbagħad poġġiha fuq il-kuker hawnhekk. U sakemm jiftaħ jali tiftaħ il-pakkett imbagħad. U mbagħad meta jali tal-pakkett titfawġu l-kazzola u toqgħod tħawwa. U iva Viktoria tista' tikdaqqa tidle. U le dika meta jkollha ftit ikel xi biss issajjar, imma ħafna x'tistudja wkoll ta'. Iva ma dan huma ħallew hekk. Iva qed nipprova nisbarazza minn warahom, jien xi trid tagħmel. Mhux sewwa dan, mhux sewwa jekk tix nara kif nagħmel nkellimhom. ċerti affarijiet jistgħu jirranġaw ruħhom taf. Imma ħasil, modija, tindif tad-dar. ċerti affarijiet jien ma nafx nagħmelhom. Ħalli f'idejja pa. Issa nkellimhom jien. Insomma, aħjar ma tkellimhom xejn taf. Għax għandhom jasbu li issa li għax mawx tsietom martes, ħajjithom sa tinbidel. Ma jekk hemm bżonn. U li jasma min nitkellimhom xejn għalissa. Ġon, min jaf kikun daħlu seftura sakemm tiġi martes lura. U ħallina pa ma tarax. Mela dik se tikkontrollhom. Imbagħad jiena kif se nħallas paga ta' seftura. U għarda se tħabbix għasek m'hemmx il-pensjoni tiegħi, kull ma tkun trid tagħmel toħroġ xi ħaġa żgħira mal-pensjoni tiegħi. U le pa ma U tarax. isma' minni ara nġibu għaffis fil-gazzetta illi għandna bżonn seftura. Mbagħad li tfal inġalhom jorganizzaw ruhom u seftura toħseb id-dar, Tgħid. U da mhux sakemm tiġi martes lura biss, U meta tiġi lura u terġa' tmur. U forsi għal kollox. Mbagħad naraw. Le, din kajmana wis, mbagħad dar ritrat li bagħat għaw xara isom ob. Ja, naħseb ila ġimgħa ma tinħaseb. Di naħseb qatt ma ħadmet ta' housekeeper nan jew seftura. Ħalli nara. Araw din, araw. Jiena mara 30 sena, hej. Naħfil sajjar, naħsel ħwejjeġ u nħossi bit-tfal. Però ma sax niġi wara, ma stej waħda tal-injam. Moħħok fiċċajt inti l-ħin kollu, taħseb li qiegħed it-teatru l-ħin kollu jew. Għana, xidilkom inti? Għana. Araw di, ara. Jiena tfajla ta' 25 sena. Dim ta' babysitter u housekeeper. Issibu fotokopja ta' rekomandazzjoni minn din il-familja. Nġib il-għu ħanna rajin. Ida xej waħda fuq taħħa żejjed. Iva ma la tikkwalifika npoġġu għamat tajbin. Yes, nannu. Xiskot kwil. Jena mara ta' 50 sena. Ili naħdem ta' housekeeper għal daw l-aħħar 30 sena. Nafin ħejt, insajjar, nħuħsib it-tfal, namil faċendi ta' dar. Edha napplika għal post li irriklamajtu fil-gazzetti. Tijak, eccetera, eccetera. Għabri trat taħħanan. Iva, għaw nara. Nan. Tin għandha żmien aktar minnek. Jara għalik, ħelu. Mela, impoġġu għamat tajbin għax tikkwalifika wkoll. Tajjebek? Mela issa niddeċidu lil min sa nażlu. U daqshekk. Ma irridu ngħidulhom taf li dan mhuwiex xogħol permanenti. Imma mhux se jiġġaqduna nan, mhux se jħallu x-xogħol li għandhom biex jiġġaqduna sakemm tiġi lura tzija martes. Le, ma nispjegawlhom kollox, taf, hekk l-aħjar. Wara kollox imbagħad dan għandu mnejn biex jispiċċa jkun xogħol permanenti. Marija, mur ċemplilhom, trid? Jien. U mela jien inti kbira u ġew ħaffef, dan xogħol tan-nisa. Ma jien għandha ħafna xogħol ekstrant Peter. Ikollok tarhom waħdek nan. Kollox sew, iġborhom kollha f'ġurnata waħda ħalli narhom kollha flimkien, tajjeb hekk? Nan. Kemm tidher li għandha żmien Mrs. Borg? 20, 25? Insomma, xi daqshekk hu. Mela nirranġa li kun hawn jiena biex nagħtik daqqa tito. Si, Selma ngħidlekx fejn tkun. Ċempel Marija.
iddeċidejt. L-iktar waħda effiċjenti hija Ġannina. Mux Claudette nan. Ton jien wara l-effiċjenza qiegħed u mhux wara l-induraturi, fimt? L-ewwel Ġannina, it-tieni Charlene u t-tielet Carmenina. U daqshekk. Ma nistax naħdem jiena, issa mmur fejn tal-bita. U għandu li pjaċi. Ara ma tkunx tistorduni hemmhekk, ħankun Nagħmel fuq il-computer, jien għandix nagħmel ħafna hawnhekk. X'għandha għamel Ħajstin il-nota, biex ngħidu le, qed tifhimni Tony naflu tal-10 jien. Jimporta tħallini sa telefon. Fil-ħena żaġġir, Bonġu, sur Samuta u ija. Għaddi, għed tistennik. Papa! Good morning. Giannina Bartolo? Poġġi bil-qeda. Marija, għaw Giannina. Mela, inti Giannina Bartolo mill-belt u lesta taħdem il-ġurnata kollha, u x'tasseb? Iva, basta mux fit-tart, jina sal-erba naħdem. Tajjeb, biżejjed. U xurata? Jina nieħu bil-lira u nos fis-sija, sikke ma naqbis l-erba. fuq hekk m'hemmx problema. Għandkom post ħelu hawnhekk, imma imnalla ma nsuqx għax it-triq mimlija karozzi u ma sibx fejn tipparkja. Isu l-belt, kullimkien iswed bil-fuel u l-exhaust. Sakemm ma ngħidux tnadda fimqar darba fil-ġimgħa. Biex ngħidlek is-sewwa sur Samut għandek il-faċċata għandha bżonn tibjida. Jekk trid għandi hija bajjat inqabdu lilu biex ibajdilkom. Iva. U ħaġa oħra, jina nemmen ħafna fid-disċiplina. Ħaġa tajba. Ili ngħid li f'din id-dar jeħtieġ ftit tad-disciplina. Jina dejjem insostni illi fejjem id-disċiplina hemm l-għaqal. U għalhekk, jekk se nibda nieħu ħsieb din id-dar, nistenna l-kooperazzjoni ta' kulħadd. Mela ħasbitna li qegħdin fl-armata di. Insomma, ftit tad-disciplina ma tagħmlilkomx ħażin lilkom. Għala, li t-tidi ġadet l-handover di. Jina, kull fej dejjem kont insostni mal-ġenituri biex iżommulhom it-tfal, għax ilhom it-tfal jagħmlu li jridu u mala jitilgħu fuq raskom. U bil-ħażen kollu li hawn barra, ma tantx tista' tafda, mhux hekk? Kollox sew, Giannina. Ara, issa tispjegalek kollox, it-tifla kbira tiegħi Marija. Marija, fidejk. Jien se nispjega. Fejn huma l-affarijiet kif taħdem il-washing machine? Dik fuq qiegħda. Fuq il-bejt? Le, fil-kamra tal-banju. Allura se jkolli noqgħod inqandel il-ħasla mxarba sa fuq il-bejt? Tistgħu tgħiduli x'intom tagħmlu hawn. Qed nagħmlu bħalek, naħarbu mill-gestapo. Miss? Miss, sirt inkellmek. Jekk trid li nimxu tajjeb flimkien, hemm bżonn li ssegwi ċerti regoli, bħal pereżempju meta tlesti minn xi platt jew kikra battalhom u poġġihom fis-sink. U l-kamra tiegħek trid tirranġa. Dalodu tħalt fiha u sibt mandra, ħwejjeġ ma' kullimkien. U ħaġa oħra, sibt il-ħwejjeġ ta' taħt tiegħek maħmuġin wara l-bib tal-kamra tal-banju. Nista' nkun naf x'kienu qegħdin jagħmlu hemmhekk wara l-bib tal-kamra tal-banju. Għax fejtom fil-basket, imrajt ħażin u mal-artu. Għamilli pjaċir. Jina minix biħsibni nerfa l-ħwejjeġ ta' taħt tiegħek maħmuġin bidejja. Millum il-qoddim, immi rasew, itfaħħom bil-galbu. Ftemna? Iva. Kellimni? Dawn, darbohra, int poġġihom barra, mhux jien. Jiena minix is-settura. X'ġara, Sur Tony? Dak, x'inhu? Minestra. Ja, Minestra,
ma nħobbiex. Xieġifiri hija xi ksuħat. Daqsxejn minestra tajba daqskemm fiha sustanzi, kif jista' jkun ma tħobbiex? Għax ma nħobbiex għal jinsa nagħmel xi ħaġa li jara. Sorry, taf. Sorry. Naf li għandek ħafna x'tagħmel, issa nħoħsib li msaħħajja. Nispera li timsaħ sewwa x'jekk le xorta waħda jkolli naddaf warajk u jekk indum aktar minn Li l-erba'. m'għandek x'għalfejn tħabber rasek fuq daqshekk, issa nħoħsib kollox jien. U jekk iddum iżjed wara l-ħin bħalma qallek is-sur Samur titħallas tiegħu. Tom, fejn hu l-biċċa u l-barbi? Fejn Fejn naf? Frolajn Gallina qalbet kollox ġewġu. Bissejjek ma tmux tisima kanda u d-nija daqs tal-jum fan. Ġannina, ma tafx tajli fejn hija l-biċċa tal-art u l-barbi l jox, ma kux. Fil-bitħa, mhux hemm posthom. Fifa tasfur. Ġannina, emma. Għabobza. Waċċa manna! Jina ħana għed sandwich, għad Tista tagħmel wieħed? Move your body! Alabalabaling, alabalabalingling, alabalabaling, alabalabalingling. Move your body! Yeah. Fejn ma Ġanni? Fis-salott. Naħseb li għajjejtux. Fiex jien jiġi sinjur mix-xogħol? Dal-waqt ikun hawn, ma naħsibx li tilħu hawn inti. Le, għaw se nkun, ħanoqgħod nistennih. Iva, stenneħ kemm trid. Jiena sammur insib lil Marija biex tajdi biex inneħħi ż-żeba mill-fili, għax ma tista' tmur b'xejn. Giannina! Come and help me, please. I made a mess. Aħjar tweritijax Frolajn Gallina ma samatekx. Isimaw, ġa. qed indej u. Ja, għanna d-dafna. U xini tagħmel ġennitna. Tagħmel ċek u għamelek. Issa Gables daqs kemm tlabra. Anzi, minn issa l-qoddim, Frolajn ġennitna sem donajtilha. U dik mhux il-housekeeper na. Barazzat li kollox u ma nista' nsib xejn. X'sema? Sinjur, għandi bżonn inkellem. John, waslit lek kitra. Tista' tiġi daqsxejn. Irrid inkellmek, John, Susan. għadini minuto. X'intom tagħmlu hawn ġew, Għanna sit down strike. Mela ħsibtu qed l-airport. Le, mhux aħna Ġannina qed tagħmel sit down strike. X'għamiltula? Xej, ma nafx għalfejn taġibu daqstek. Veru taf tażilhom nanna l-housekeepers. Għax ma tfaċċewwex maħmudin fil-linen basket, tajx kemm gerbret. John, għax ma tmux tkellem ħajt. Naħseb li se kolli nagħmelux. Biss intom tridu tiġu miegħi laqlajtu l-problemi. Qegħdin tifhmu. Ħafna. Ġannina, inqala xi ħaġa.
ma jistax ikun li nibqgħu jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin hekk. Il-ħasla għadni ma miltix għax kulħadd qallib li kollox ta' taħt fuq. L-art għadni ma ħsiltix għax wara nofsinhar minn ġej u minn sejjer u l-ftit li l-ħadd ħsilt reġgħu ħamġueli. L-ikel għamilt daqsxejn minesta tajba u l-ħadd moġbot ħlief lil missierek. Issa wasal biex imur id-dar u qisti ma għamilt xejn għax kulħadd iħarbat l-ftit li għamilt. Ġannina, hu paċenzja. Inti ma tafx kif inhuma tfal? Le, ħadd paċenzja biżejjed. Jiena ma ġejtx hawnhekk bħala seftura, imma biex nieħu ħsieb il-familja tiegħek. Ma jistax ikun li naħdem f'ambjent bħal dan. Tina ċans nidraw. X'tidraw, tidraw. Għadni qatt ma rajt familja bħal tagħkom diżorganizzata u bla dixxiplina. Aħjar nitlaq qabel ma ttini xi ferneżija. Ġannina. Iva, kalma ftit. Taħseb li ma nistax insibu mezz taftejn? Le, Sur Samut. Sur Tony, x'int tagħmel warajja? Le, għax kont qed nuri l-Marija x'biċċa ta' buda għandna fuqha. Illa mi daqsi xini, veru. Tara Sur Samut, kollox biċċajt jieħdu. Tara x'għamilt issa Tom, keċċejta. Mhux issa Hitler. Ġannina, arġa' ħsibha. Le, saħħa u nawguralkom. Imintom nofs tużana sefturi għandkom żona u ġew. U miskina dik li tiġi seftrilkom. Fil-każ nemigraw il-Ġermanja. 12 lira mela, sinjur. Ejvi. Dax li rawnek, l-estate umlok, eżatt kemm ħdimt. Grazzi u saħħa. Jaħol, general. Idħol. Inti Mr. Samut? Jiena Mr. Samut Senior, Mr. Samut Junior jinżel dal-waqt. ġisem għadu ma waslitx jew. Tony, Charlene għaw edha. Charlene. Hello. Kif inti? Il-housekeeper li kienet qabel kienet da xi serja. Not like me, ħanini. Ħudni fil-kitchen. Iviva, idħlu minn hawn fil-ċin. Namillek sandwich ħej. U mela, taf li għandek xarek pal ta' Alba Parietti? Dejjem hekk nagħmlu ta' għax uħti żgħira bdiet tagħmlu hekk u billi għandi l-istess figura tagħha Kemm għandha żmien oħtak iż-żgħira? Aħna tnejn ħobbu l-moda, issa qalu li diħel sew xarek l-States, ma jinqatt ma mort l-States ta'. Laqqas jintaf imma xi darba żgur imur, però biex nar ir-rodeo. Hello, jina Marija. Hello, hey, jina Charlene. You know, Tony, Mr. Cowboy. Mr. Jack Cowboy. Hawnhekk għandek il-lista fejn jinsabu l-affarijiet u x'għandek tagħmel matul il-ġurnata. Bil-ġan tridu sandwich ħej. Bil-ġan, please, u dellik li ħafna għax l-affarijiet ħelwin inħobbhom. Intom biex tidwom is-sandwiches. Għara, jina nuħu drink u noħroġ. Tony, inti għandek lecture mhux aħjar taġġel. U int kif taf? U għax, you know, that I know, that you know. Tony, imxi għal-lecture. Iva, sejjer, Imxi li għandek il-lecture, għax ta' salta. Bye, Charlene, bye. Bye, hey. Bye. Imxi. Pa, wasli Charlene għanda top, veru ħelu. La minn meta bdejti fem fit-toppijiet int. Bonġu Charlene, konossew? Good morning. Coffee tea, Mr. Samut. Lele, grati, diġa ħadd jiena. Ma deb bżonn xejn, u xek? No, you know, għax kont ngħid id-dadi, ma marriċ intelfu mir-resting, għandkom bżonn ta' xirja ta'. Ixtri, ux? Ma biex nixraj need money, you know, Mr. Samut. Għandek raġun, żgur. Għawara, għandek waħda, tnejn, tlieta, biżejjed dawn? Oh, mela. Mela kollox fidejk, Charlene. Don't worry, Mr. Samut. Good. Rittajt kollox sew. U issa se jkolli mura x'naqbad fit-traffiku. Ciao. Bye. Wherever you go, wherever you may wander in your life, surely you know I'll always wanna be there. Din int? Holding your Abbatta. hand. Meta ġita l-interview ma kien iċċek, ta' imbidlet. Seeing you through. Inti għadek se tkun għaw il-lumux. Dazu- Tix tagħmel li pjaċew titlaq il-barra li ma ngħidlek xi saħej ma nitlaq il-barra. Let me be there in your night.
try. Let me take you through that wonderland that make me... Isma ħija Mr. Sammut, insa tibqa li għax nirrit innaddaf ta' you know. Le, jena bħallum noħroġ nagħmel il-passiġġata ta' ġixmili 3 qabel in-nofsija ma niġix hawnhekk. Umbagħad noħu xi ħaġa ħafifa u nitla nistrieħ. Int ma joqsok xejn biex. Le, ma joqos nisew sewwa tagħmel tmur gawdi ta' jiena kollox under control għandi. Sewwa ciao. Bye bye. Bye, hey. Bye bye. Bye bye, Mr. Sammut, hey, see you later. I just had one problem. Spiċċa l-gas hija u ma stajtx insajjar ta'. U bat Mr. Sammut innannu sabuli kien qiegħed maħbi wara l-bib tal-bitħa. Kemm kont imħabta għaw x'tagħmel f'din id-dar taf. Charlene, il-ħwejjeġ xajta fil-washing machine? Das kemm dom tindura l-ikel u ħanajdlek Mr. Sammut ta' tini iżjed flus tax taħaq taru marriħ. Ma jena dal-ħodu tajtek 3 lira. Kolli nagħmelhom jien ġifieri u. Aw ħara l-bib. Smoked salmon, caviar, 2 creamy chocolate cinnamon rings, 5.35 irlu waħda. Tużala tacos messikani. Dan kollha takeaways. John, hija Mr. Sammut. Għatlek li naqaslek ħafna affarijiet u dawn l-ingredienti ma ssibhomx supermarkets normali u. Ma dawn affarijiet ġalesti, ma l-inti ma tafx is-sajjar? Żgur li naf insajjar inħatt il-kors tal-easy cooking. Għaw dak li ġibu reklam tiegħu waħda tisfenuta hija b'ċina internazzjonali fuq il-bandiera tal-EU. Kemm inti bravu daku, Mr. Sammut. Għalhekk mort il-hombre u ġibt it-tacos messikani. U tafx biċċa xogħol kelli u biex inġorra mara, kelli nikri taxi biex iġorrom li kollha. U ħanajdlek, 3 lira ma bastawniex ta' kelli noħroġ il-flus mill-buti. Għaw Charlene, isma, inti mux torti għak ta' forsi, ma inti ma Markis kellek mux maħna? Għettibatni. Charlene, aħna housekeeper kellna Bżonn. Mazz not fair, ta' ħanajdlek not fair. Charlene, kelli magazin ta' Tony antik ta' fejn? Memli animals, dak kien imqatta dak irmejtu ħej. Irmejtu dak ta' Tony. Kollox jew Charlene, tista' tmut. X'affarijiet daw. Mela sejra? Nuża sistema moderna wis għadda di tiegħek. Bil-ħaq qabel ma ninsa, hawnhekk għandek is-salarju tal-ġurnata li għamilt magħna. Grazzi. L-lami kemm intħelu l-lami. You go to Paċevilla? L-leka ma jmurx Paċevilla nar ta' sibtira li xikollu ħafna xi studja. I better go, Mela. Goodbye, my love, goodbye. I always will be true. I never will be Nan. Għaddi. Inti Carmelina, ux? Idħol. Għawek għandkom it-trab, għandu bżon tfarfira. Essa hoħsib kollox int. Untu ħalli fidejja, il-lejla diġena se nagħmlilkom, għax jiena ħobb nippjana minn qabel. Ejva, prosa, idħol fik ċina, għaddi Carmelina, għaddi. Dini hija ċina tagħna. Lew, mamra kollu. Isma, għandkom microwave. Insomma, l-lum kollox issibilhom fid-dar, mhux hekk mhux bħalna, żmini fuq il-gali konna nsajru aħna, imma żminijiet jitbidlu, mhux hekk. Iżmin jgħaddi u lanqas tinduna. Ekku. Isma, llum nagħmlilkom pulpettu. prosa. Bħal dak li taf tagħmel ommi, ta' anke miskina sa dejjem fis-sodda. Mela nibdew? Nibdew, mela, nibdew. Ħalli npoġġi l-istrafti.
Farfar sew. Iva. Eksew? Għara, issa naraw il-tapiti u datħom farfira fil-bitħa. Tapiti u kol? Imżel minna, u l-banketta mija, u ġibawnek, għal farfru għenfu. Għanfu. Emmeka kollu trab? Iva, Ejja, bil-mod. Itla. Iva, tila. Isma jenu kolla ħafna x'namel, taf. Inti mintix pensjonant? Iva, pensjonanti, ma jenna hoppin pitter. Iva. L-ewel it-pittu. Għara, issa għamelit għandek raġun. Issa pitter imma meta nispiċċaw. Pitter meta nispiċċaw, mela ħanfarfar. Mux ħajar toħos it-tisir issa. Ver, isma għandkom bazar. Il-bazar. Titawġ, ħalli n-ewel u leħjen tibżax. L-artrite ta' tappa. L-artrite? Ma ħarġiċ fl-intervju li għandek l-artrite? Xin kultanti kun tajba ħafna. Imma xi daqqiet lanqas biss li kun niflaħ nimxi. Hawn il-basar għandek il-basar. N-ewwel xi ħaġa bl-massa. Xi ħaġa bl-massa. Isma' ma tkomx xi gazzetta wkoll. U xi kazzola, Kazzola. xi skiker ukoll. Gazzetta. L-ewwel. Gazzetta. Gazzetta. Skiker. U skiker hawn ukoll. Isma' ma tkomx xi kazzola oħra. Kazzola oħra, xi reċipjanti ukoll. Da tajjeb da. Ma dak passatur. Passatur. Veru. Passatur. Vicky! Victoria! Vic! Nina. Tinżel miegħi fil-bit ħanaqraw il-paljazzi. Mela le. Għax miskina tajġ kemm qed tiġew saqajja dal-aħħar. Immorru Vic. Let's go. Xaħrab Grace. Ħanneħu sandwich u ħirġa jena, fejna Nina? Taqla l-ħwejjeġ. Mela ħammur nagħmel jien. Għajjel pa. ċe speċjali mux. Lina ridet tfarfar fuq il-cupboards tal-ċina billi ma felħitx titla fuq il-banketta mħabba l-artrite. Itlajtu farfartu għamielu. Kemmi ħelwa Nina, papa, tfakkarni fin-Nanna Mary. Sammur inkomplim fit-terfti fiħori. Xifajk għalfejn għattek qoddim il-nannu. Naf, anzi, kompliment kien. Tas kem tkellimna fuq il-nanna u għatnajdila kif kien tamilli xarmalli u meta konna żgħar, għad li jekk irrid tamilu li ta' xtafki. Tajċ kemm ħelwa jiena rejt għall-pitturi tiegħi veru ġbuha. Marija, sajba ħatijaj, issa-sent tlamjaj fil-kamra tijaj, għan izbarazzaw li kollox niferrex ma kullum kien, ħar minn ta' Tony, u dak ġul, tisteta li kollu l-kamra mħarbta? Kem tifhem fl-irġiel għandi ngħid nejn. Kem nixtaq li kelli subin! Boys, kif tajdu hawn? Tajba di dejjem taddilu lix-xawn. L-ġir kollha hekk. Veru Nin, dawk minnajna mumma xej. Ara, inkoħu tuħs izbarazzaw irkċina, Viki, kollox fidejk. U jena Marija li tiraw safu. Morru Marija. Le, pa, ma jistax ikun li naħdmu bija din. Mela għajdila jent li ma nistawx naħdmu bija. Sewa wis. Id-dirti bertijak namlu kollu jenu xek. Trix tħallini, d-bazwart illum. Imma tħulija, ux. Nistajjela omni. Tinġib għoddi marnejja. Tiftakara jent innanna dolorux. Mux kulli niftakara. Imma xorta wahda rridu namlu xaħġa. X'sa namlu? Ma nafxux. U min se għajdila? Jena zgulli le. U lanqasien. Sajġan. Ġibda għal-għil taf. Għanda ta' s-sewra t-setsa bieħ. Bil-forsi ditni nidħol nara l-lomma. Għanda zmin, taf.
Allora kif tiġija? Xikultant mal-ġirien u tinqeda ma' oħta wkoll. Biss aħna rridu naraw x'nagħmlu, Żgur li mhix deċiżjoni tiegħi, Tittara kamra tiegħi kif żbarazzajta. U jien, nieħu gost naqdija. Lili braxxat li xari. Ara jeqfu naqra. Intom qegħdin tippruvaw tikkonvinċuni biex inżomma. Inti l-kapux, id-deċiżjoni hija fidejk. Illum nistandu aktar għax ftemt moħħti biex titqodimhom mid-għaxija. Le, bikiru, mhux hekk taħsilhom il-platti. Tużaktar sapun għax inkella jqebgħu imtappna. Għal ħalli ġie. Ek sewwa garbage bag. Hoqgħod hemm nim toċtu. Issa mbagħad nagħmel kollox jiena ma mhux għalissa. Jiena ser nistudjax. Sejt jirħalejt iżerba miftuħa fuq. Aħjar imurna laqax tixxuttali, mbagħad nerġa' ninżel il-kompli kollox. Lina, jina l-lum għandi ċaħġa xil-lesti fuq il-computer, importa mur inkompli. Morru, jien sibdaw il-palpetuni ta' toni u ġib l-affarijiet ma jinqot insowwi jomlu. It-tfal fema. Kellhom xi jagħmlu. Ġej. Jiena ma ngergirx, għalkemm aktar metħin magħha milli fuq xogħli. Din id-darba ma kellix rehearsals. U qatt ma rajt il-kulħadd jaħdem daqshekk din id-dar. Ma nafx, ħelwa ħafna. Imma spiċċa neħdu tuħsib għana minn flok tuħsib lilna. Veru, ma ħadd m'għandu l-ħila jgħidu l-verità. Jiena żgur li le, tfakkarni f'affarijiet sbieħ. Skużawni li tħall fuqkom hekk, immi li naħseb u vera nistab nkwetata. Ma nafx li saraq ban ngħidilkom. Ħarsu ftit. Jiena ma nistax li tibqa' niġi hawn. Bej biż-żmien. U l-artrite. Titkellem sabiħa. Kemm fakkarni fit-tifla tat-tifla mimlija enerġija u brava. Ta' żmien kont isni fil-ġenna. Kienu l-aktar żmien kont iżid mara kuntenta f'Malta għax inkom nistwajba. Għamil ħajt insefter imma qatt ma' familja bħalkom. Missa qed naħseb f'ommi traskurajta u wara dak li għamlet miegħi ixraqla wist aktar minn hekk. Ikolli naċċetta li ma nistax nħalli l-ġirien u uħti jduru aktar biha, daqqa dur waħda biha u daqqa l-oħra. Jien qatt ma tarani. Għax miskina miegħi tajt xi kelma. Nhar ġlejja ta' sar irġawni. Ma nistax naqbel ħadem. U wara kollox inkom mhux li tridu. Sal-missjawkli. Aħna sibna ħabiba ġdida fik Nina. Nittama li qudiemat nerġgħu niltaqgħu, Bambini birek il-familja tiegħek, sur Zammut. Vicky, Marija, Tony, Cake and Tony, boys. Kien qed wassalni issa. Ejja waslu Carmen. U jara tibqgħu dejjem hekk maqudin għax l-għada hija l-isbaħ ħaġa fil-familja. Vicky. Marija. Tony. Cake and Tony. Cake and Tony. Illum irċevejt iċ-ċek tal-pensjoni. Immorru naraw film. Mhux film nani m'għandix aptit. Laqas jien. Mela morru niklu pizza. Pizza nan, Camilleri għamlet naqra soppa tal-għamna vera tajba. Insomma, minni aħna kif qalt in-najn. Mela niklu aktar bil-qalb. Għax l-ewwel darba laqgħet sajjarna xi ħaġa sulet in-nies. Pa, għal-ftit ħassejtni, qed ngħix fi żmien tan-nanna, in-nanna Dolor. Naf xi trid tgħid, John.
Victoria ħassita wisq. U Marija, tajx kem għattezzijat parla maħħa f'daw 48 sija li għamlet maħna. Toni għadġibni qatt ma ħareġ mid-dar kemm damet hawi. Iva roħini, għallimtna ħafna affarijiet dal-jumejn li għamilt maħna. Kienem ħaġa wahda li għoġbitni la għalet. Għaxbita l-familja tagħna. Nan. Nistaw noqdu daqxejja u ma'kom. Jew għandkom xi ħaġa x'titkellmu bejnietkom. Mela darba tfal. Kien hemm ġkant kbir ħafna li kien werwer lin-nies tal-pajjiż kollha. Imma l-aktar li kienu jibżgħu minnu kienu n-nies ta' Farrugia.